Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija iddefenda lid-deputat u ex-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami li jinsab mill-ġdid fiċ-ċentru ta' kontroversja politika. Beppe Fenekadami kien wieħed mid-deputati nazzjonalisti li għamel pressjoni fuq it-tmexxija tal-Wade Surf sabiex jiddaħħlu nies tagħhom jaħdmu f'din l-entità governattiva. Dan joħroġ minn aktar minn 60 paġna ta' emails żvelati minn Malta Today. Iffaċċjat mill-ġurnalisti dwar dan il-każ li seħħ taħt it-tmexxija tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, Adrian Delija qal li ma jsibx problema għax saru rakkomandazzjonijiet. Però mid-dokumentazzjoni għall-inqas pubblika li rajt jien ma jirriżultax laqqas dak li qed tgħid. Jirriżulta li kien hemm min irrakkomanda. Adrian Delija ddefenda l-emil tad-deputati nazzjonalisti li ndaħlu direttament sabiex jiddaħlu persuni qrib il-Partit Nazzjonalista jaħdmu fil-Wade Surf. Nisamlu pressjoni kbira fuq il-Wade Surf, kellek anki is-CEO tal-Wade Surf jgħid isma' m'għandix fejn daħħalhom iktar dawn. Ma jirriżultax li kien hemm min għamel pressjoni kbira, ma jirriżultax. Mistoqsi dwar Beppe Fenekadami, Adrian Delija qal li tkellem miegħu u dan m'għamel xejn ħażin. Kieku inti kont fuq il-PAC flok Beppe Fenekadami kont tibqa' fuq il-kumitat jew inkella kont titlaq. U dwar Beppe Fenekadami wkoll ma nafx hekk kellimtux wara l-email żvelati u jekk baqgħet hemmhekk f'dan il-kumitat bl-approvazzjoni tiegħek. Ħan wieġbek fuq ta' Beppe Fenekadami partikolari. Fuq ta' Beppe partikolari jiena naf għax kellimtu iva illi dan għamel rakkomandazzjoni. Għaldaqstant Adrian Delija stqar li huwa komdu Beppe Fenekadami li iqpa' fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, kumitat li qed jinvestiga l-ingaġġ ta' persuni fil-Wade Surf. Kull min jikser il-liġi. Ħaġġelu jitlaq mill-kumitat? Assolutament ma jirriżulta li għamel xejn ħażin u allura Mustanġelu jitlaq minn ebda ċħat li hemm deputat